Fil-Knisja ta' Santa Skolastika fil-Birgu li hija parti mill-kumpless tal-Monasteru tas-Sorjiet Benedettini ingħatat l-aħħar tislima lill-Badessa tal-Monasteru, Sor Marija Tiralonga. Iċ-ċelebrazzjoni tmexxiet mill-Arċisqof ta' Malta Charles Cicluna li kien akkumpanjat minn numru ta' patrijiet u qassisin li b'xi mod kienu jafu lil Sor Marija. Dan fil-waqt li s-sorjiet tal-klawsura kienu qed jinstemaw ikantaw u jitolbu waqt iċ-ċelebrazzjoni għalkemm ma kinux qed jidhru mill-Knisja. Fl-ommelija l-Arċisqof għamel referenza l-Evanġelju ta' San Mark li jsemmi mara mimlija bl-umiltà u qawwa spiritwali. Qal li din il-mara tfakru fil-Badessa li kienet mara determinata u b'fidi kbira. L-Arċisqof stqal li Sor Marija kienet mara li ħabtet il-bib ta' qalb il-mulej kemm il-darba u li taqt ħajjita biex tkun ta' interċezzjoni għal Kristu. Waqt l-ommelija l-Arċisqof qal li hemm bżonn nitolbu għall-ulej spiritwali u biex bekk l-Monasteru Benedittin ikollu futur. Bħalissa fil-Monasteru tal-Birgu hemm 10 sorijiet. Sor Marija Tiralonga mietet fl-età ta' 97 sena u kienet daħlet soru tal-klawsura fl-età ta' 20 sena. Għal-funeral kien hemm is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello, il-Prim Imħallef Market Kuti u anke s-Sindku tal-Birgu fost oħrajn.